Il-gvern se jibqa' jilqa' għax-xokkijiet marbutin ma' tensjonijiet kollha ġeopolitiċi u jżomm il-prezzijiet terġija u l-fuel stabbli għal familji u negozji f'pajjiżna. Dan intqal mill-Prim Ministru Roberta Bela fi stqarrija ministerjali fil-Parlament dwar is-summit tal-Kunsill Ewropew li sar fi Brussell. Dr. Bela qal li l-Unjoni Ewropea trid taġixxi minnu fih biex tindirizza il-pressjoni dejjem tikber fuq il-prezzijiet terġija hekk kif it-tensjonijiet fil-Lvant Nofsani qed iħallu impatt qawwi internazzjonali fis-suq u fl-inflazzjoni. Sostna li Malta tinsab pass il qudiem minn pajjiżi oħrajn hekk kif il-gvern ilu għall-aħħar snin jassorbi dawn ix-xokkijiet permezz ta' sussidi biex il-prezzijiet kollha tal-fuels u tal-elettriku ma żdidux. Aħna konna l-uniku pajjiż fl-Unjoni Ewropea li sa mill-2020 ħadna il-passi kollha meħtieġa permezz tal-introduzzjoni tas-sussidju li żammejna mbagħad konsistenti l-politika li konna adottajna mill-2013 il-qudiem partikolarment fil-qasam tad-dawl li ma nollux il-prezzijiet. Dr. Bela żied li f'pajjiżi oħrajn Ewropej il-prezzijiet huma ħafna ogħla filwaqt li Malta qed iżżomm stabilta kemm għall-familji kif ukoll għan-negozji. Tkellem ukoll dwar il-każ tat-tanker tal-gass Russu Arctic Metagas fejn mal-Italja, Spanja, il-Greċja u Ċipru pajjiżna sostna għal azzjoni koordinata fuq livell Ewropew. Il-Prim Ministru tenna li bħalissa dan it-tanker jinsab ferm il-bot minn artna mal-169 minn nawtiku minn Malta. Dwar is-summit Dr. Bela qal li ġiet diskussa wkoll il-ħtieġa ta' aktar azzjoni biex tissaħħaħ il-kompetittività tal-Unjoni Ewropea u jiġu evitati piżijiet sproporzjonati fuq pajjiżi sar bħal Malta, inkluż fir-rigward tal-ITS. Semma wkoll il-bżonn ta' kooperazzjoni akbar fuq il-migrazzjoni ma' pajjiżi ta' transitu bħal Libja u l-Eġittu flimkien mal-importanza tad-diplomazija biex tinkiseb il-paċi.